Fil-riflessjoni tagħna llum eżisti ser inkomplu nirriflettu dwar it-tagħlim ta' San Luigi Maria de Montfort fil-ktieb tiegħu it-trattat dwar id-devozzjoni vera lejn il-Verġni Mbierka li jitratta dwar il-konsagrazzjoni ta' nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija. Biex ngħid hekk sa issa r-riflessjoni tagħna kienet ibbażata fuq background bagalja teoloġika li twassalna għal dak li hi din il-konsagrazzjoni. Illum bil-mod se neħtlu fit-tagħlim propju ta' Montfort fuq il-konsagrazzjoni tagħna lil Ġesu permezz ta' Marija. U Montfort iddaħħalna fl-ispirtu ta' din il-konsagrazzjoni bil-ewwel ħaġa jpoġġilna quddiem għajnejna dak li hu lan aħħari l-iskop tal-fatt li aħna nsara. L-iskop tal-ħajja nisranija eżistijej mhuwiex li ngħixu ħajja tajba. L-iskop tal-ħajja nisranija u li ngħixu ħajja fi Kristu, li ngħixu ħajja f'Ġesu, li nkunu maqudin ma' Ġesu, li nħobbu l-Ġesu b'qalbna kollha, bil-qawwa tagħna kollha, bil-ħila kollha li aħna għandna. L-iskop li tkun nisrani mhux li tagħmel il-ġid, imma l-iskop li tkun nisrani li ħajtek tkun maħtufa minn Ġesu kif jgħid San Pawl, Kristu ħatafni u issa jien irrid naħtaf lilu. L-iskop li tkun nisrani li inti tħaddan lil Ġesu kontinwament fil-qalb tiegħek, fil-ħajja tiegħek, bil-qawwa ta' qalbek, bil-qawwa ta' moħħok, bil-qawwa ta' rida tiegħek li Ġesu isir kollox għalik. Li inti tingħaqad miegħu, li inti tiġi mibdula, trasformata kompletament f'Ġesu. Din hija eżistijej is-sejħa tan-nisrani. U dan hu dak li għamilna qaddisin. Li għamilna qaddisin mhux li nagħmlu affarijiet straordinarji, nagħmlu affarijiet kbar, li nagħmlu l-ġid, dak ma jagħmlilniex qaddisin. Li għamilna qaddisin huwa kemm inkunu fi Kristu. Dak li hija fil-qalba fil-fatt il-mamudija tagħna. Għalhekk il-mamudija hija l-għajn ta' kull qdusija, hija l-għajn tar-relazzjoni tagħna vera ma' Alla fil-persuna għażiża adorabbli tal-għażiż maħbub tagħna Sidna Ġesu Kristu. U allura Montfort jinsisti li jisma' jekk dan huwa l-iskop tan-nisrani, ħadd iktar minn Marija ma jista' jdaħħalna f'din ir-relazzjoni daqshekk intima ma' Ġesu. U raġuni li Montfort jagħti hija li għax ħadd iktar minn Marija ma kien daqshekk maqud ma' Ġesu, daqshekk kien moti totali lil Ġesu u kien ġbija perfetta ta' Ġesu. Fil-ordni spiritwali jeżistej id-daqsxejn ftit bil-maqlub tal-ordni naturali xi drabi. Jekk fl-ordni naturali hija t-tarbija liben li jiġbaħ l-omm, fl-ordni spiritwali u bil-maqlub hija l-omm illi tixbaħ lill-liben. Hija Marija illi tixbaħ lil Ġesu. Għaliex Ġesu huwa Alla, Ġesu huwa hu li hu l-Immakulat li hu bla dnub. Dak li huwa hu bħala Alla, Marija ssir tixbaħ il-Ġesu mhux bil-qawwa tagħha ma bil-grazzja ta' Alla. U lura Montfort jinsisti li iktar ma aħna ikkunu verament ta' Marija, allura se nkunu ta' Ġesu. Għaliex Marija xi maquda kompletament ma' Alla, dak li hu tagħha jsir ta' Alla, ma jibqax tagħha. Għax hija daqshekk mibdula f'Ġesu, meta aħna nsiru nixbħu l-Marija, nsiru nixbħu l-Kristu. Għax hija totalment ta' Ġesu, kif aħna nkunu tagħha, insiru totalment ta' Ġesu. Araw, eżistijej l-erf, mhux tal-għarif, imma l-erf tal-Ispirtu li Alla jagħti il-qaddisin u ċkejknin tiegħu. Dan kollu Montfort isejħalu l-konsagrazzjoni. Huwa jistieden il-kull nisrani biex jagħti lilu nnifsu b'mod sieħu totali lil Marija sabiex permezz ta' Marija ikun b'mod sieħu totali ta' Ġesu. Montfort għalhekk jgħallem li permezz din il-konsagrazzjoni isimgħu sew wieħed se jagħti dawn l-affarijiet il-Marija biex ikun ta' Ġesu l-ewwel. Il-ġisem tiegħu u dak kollu li hu tiegħu. Montfort jistedinna sabiex aħna nagħtu lil Marija
il-ġisem tagħna, allura is-saħħa tagħna, dak kollu li jmiss mal-ġisem tagħna u l-affarijiet materjali kollha tagħna. Jiġifieri fil-konkret ċetta qed toffrila l-Marija, qed toffrila ġismek, qed toffrila il-paga tiegħek, qed toffrila id-dar tiegħek, qed toffrila l-karozza tiegħek, qed toffrila l-ġid materjali kollu illi inti għandek. Daw qed tagħtihom lilha ħalli tagħmilhom kompletament ġisu. F'kelma waħda qed tpoġġi l-aspett materjali kollu ta' ħajtek għad-dispożizzjoni ta' Marija biex isir kompletament ta' Ġesu. It-tieni ħaġa li Montfort jitlobna li aħna noffru lil Marija hija r-ruħ tagħna u dak kollu li jmiss mar-ruħ tagħna. Mela mhux biss ġismek imma anke ruħek u dak kollu li jmiss mar-ruħ tiegħek. Issir kompletament ġismek u ruħek ta' Marija biex ikunu kompletament ta' Ġesu. Ovvjament jekk f'qalbek m'għandekx xewqa li tkun ta' Ġesu, din li tkun ta' Marija ma tifhimix. U jekk ma tifhimx l-għaqda li hemm bejn Marija u bejn Ġesu u l-imħabba li Marija għandha Kristu u x-xewqa li Ġesu li ridna marru għandu permezz ta' Marija, allura dan kollu aħna ma nifhmuhx. Montfort jinsista li għandna nagħtu l-affarijiet materjali kollha tagħna, dak li għandna issa u dak li jista' jkollna il-qudiem. Jinsisti wkoll li għandna nagħtu l-affarijiet spiritwali interjuri tagħna, jiġifieri l-merti, il-virtujiet u l-emejjel tajba tagħna kollha tal-passat, tal-preżent u tal-futur. Dan il-mod Montfort iġib il-ħajja tagħna kollha fl-aspett materjali u fl-aspett spiritwali kollha kemm hi għotja totali lil Marija. Ħanerġa' nsemmihom. Jistedinna nagħtu l-ġisem tagħna u dak kollu li jmiss mal-ġisem tagħna. Ir-ruħ tagħna u dak kollu li jmiss mar-ruħ tagħna. L-affarijiet materjali kollha li għandna issa u li jista' jkollna l-qudiem u l-affarijiet spiritwali kollha, il-merti tagħna, il-virtujiet, l-emejjel tajba tagħna, it-talb tagħna, kemm tal-passat, kemm tal-preżent u kemm tal-futur. Mela f'kelma waħda wieħed jagħti lil Marija kollox. Kemm dak li għandu b'mod naturali u kemm dak li għandu b'mod spiritwali. Kemm dak li huwa tal-passat, kemm dak li hu tal-preżent u kemm dak li hu tal-futur. Dak li huwa fl-ordni tal-grazzja, ġifieri l-grazzi li aħna naqilgħu, dak li hu fl-ordni tan-natura, dak li aħna irċevejna b'mod naturali, u dak li hu tal-glorja, kif se naraw, ġifieri aħna il-merti tagħna iżidu l-glorja tagħna fis-sema kif se naraw. U dan eżistijej mingħajr ma wieħed jistenna xejn lura. Dil-konsagrazzjoni Montfort jgħidilna ma rridux nagħmluha biex int tuħu xi ħaġa lura mingħand Marija, biex tuħu xi ħaġa lura mingħand Alla. Di xi bargain, noqogħdu nibbarginjaw ma' Alla, tini hekk u nagħtik hekk. Din hija għotja libera ta' mħabba biex tkun maqut kompletament ma' Ġesu permezz tal-maħbuba u għażiża l-om tiegħu u tagħna Marija. Titkun vojta u ħielsa minnek innifsek. Hija mħabba pura, imħabba safja li jsidna Ġesu Kristu eżistijaj. Xiġifieri żbuħija li nkun kompletament ta' Alla mingħajr ma nistenna xejn lura. Mingħajr ma nistenna u ma nippretendi xejn mingħand Alla. Kemm toqtol eżistijaj hekk di devozzjoni għal min jgħixha l-amor propju, li mħabba li lejna nfusna li mhix tajba, li anke aħna niqdew balla biex aħna nkunu kuntenti fil-ħajja. Niqdew balla biex inħossuna qed nagħmlu xi ħaġa. Niqdew balla biex nagħmlu suċċess. Niqdew balla biex jirnexxu. Kemm hija fina eżistijaj li ninqdew balla. Huwa Alla li jrid jużana u mhux aħna illi nusaw lilu. Marija tina din it-triq eżistijaj li meta nkunu kompletament tagħha
allura nkunu kompletament Ġesu għall-ebda raġuni li fall-imħabba. L-imħabba m'għandha l-ebda raġuni ħlief l-istess imħabba. L-imħabba vera tħobb għax tħobb. Montfort jagħmel daqsxejn enfasi dwar x'jiġifieri nagħtu l-emejjel tajba tagħna lill-Alla. U dina ħanprova nispjega daqsxejn ftit għaliex huwa tagħlim li xi drabi ma tantx nisimgħu dwaru u forsi ma tantx nifhmuh tajjeb. L-emejjel tajba l-ewwel ħaġa x'qed jifhem bihom hija kull emil tajjeb li aħna nagħmlu. Pereżempju, it-talb, l-appostolat, is-sawm, is-sagrifiċċji, il-penitenzi, id-tbatija, il-karità, l-eżempju, il-predikazzjoni, parir tajjeb, dawn l-affarijiet kollha tajbin li aħna nagħmlu. Montfort jgħid li dawn għandhom żewġ valuri, l-emejjel tajba tagħna għandhom żewġ valuri, għandhom żewġ effetti, jaħallu żewġ konsegwenzi. L-ewwel wieħed jgħid li huwa il-mertu. Forsi dawk li intkom ftit avvanzati fl-età, it-tagħlim dwar il-merti kien tagħlim li kien ħafna frekwenti fil-predikazzjoni anke dik popolari. Illum sfortunatament ma tantx nisimgħu dwaru. Ma tantx nisimgħu dwar il-merti issa nispjegalkom għal xiex u tajjeb li nifhmu l-mertu fis-sens tajjeb li tgħallem il-Knisja li anke l-katekiżmu tal-Knisja Kattolika anka l-katekiżmu riċenti li għandna jitkellem dwar il-merti. Il-mertu ta' xi opra tajba huwa dak li bih aħna naqilgħu il-grazzja u l-glorja eterna fil-ġenna. Mela, Ġesu noħodkom lura ftit fil-Vanġelju ta' San Mattew fid-diskors tal-Muntanja, Ġesu jitkellem mill-ħlas. Li dak li aħna namlu hemm il-ħlas għalih fis-sema. Pereżempju, meta Ġesu jitkellem mit-talb, jgħidilna idħol għala l-bieb, itlob waħdek l-Alla, tkunux bħal dawk li jridu il-proset mingħand in-nies, għax il-ħlas tagħkom tkunu diġà ħadtuh. L-istess meta jitkellem fuq is-sawm, jgħidilna meta ssumu toqgħodux tagħmlu wiċċkom qares, għax il-ħlas tagħkom tieħduh mingħand il-bnedmin u ma tieħduhx mingħand missierkom li hu fis-smawiet. L-istess il-karità dak li jidek tagħmel il-emenija ma tkunx taf ix-xelugija għax jekk il-ħlas tieħdu mingħand in-nies ma tieħlux mingħand il-missier tiegħek li hu fis-smawiet. U mbagħad Ġesu jitkellem minn ħlas ikbar, ħlas kun kbir fis-smawiet, ġifieri it-talb is-sawm u l-karità għandhom ħlas, imma hemm xi ħaġa li għandha ħlas ikbar jgħid Ġesu f'San Mattew fil-Beatitudnijiet li hija l-persekuzzjoni. Ifirħu tennew għax ħlaskom huwa kbir fis-smawiet. Il-punt li x'nagħmel huwa dan, il-mulej jurina li hemm ħlas l-emejjel tagħna Alla iħallas għalihom bl-Ingliż he rewards them. Ġifieri dak li aħna nagħmlu quddiem Alla, il-mulej tant japprezzah li fil-libertà illi tagħna huwa jixtieq jagħtina bi grazzja tiegħu dan il-premju ħanejdu hekk ta' dak li aħna nagħmlu għalih. Hemm differenza x'tagħmel int u x'ma tagħmilx int. Ir-relazzjoni tagħna mal-Alla mhix waħda biss passiva li aħna nirċievu l-grazzja, imma hija waħda attiva li aħna nikkollaboraw mal-grazzja u dina għandha effett eżistijej, effett spiritwali. U dan huwa l-mer.